15-il siegħa jistennew l-ebda informazzjoni u l-kumpanija titfattor tad-dewmien fuq l-ekwipaġġ tal-ajruplani minħabba li ħafna irrappurtaw sekk. Il-bidu ta' ġimgħa l-ġdida bdiet bitħarbit għall-Ermulta kif titjira lejn Palermo li kellha titlaq it-tnejn filgħodu minn pajjiżna ma telqitx. It-tardjat għal sigħat twal u kellha titlaq fl-10 ta' filgħaxija b'uħud min-nies kienu ilhom jistennew mill-4:30 ta' filgħodu. Għal ħafna minn dan il-ħin il-passiġġiera tħallew mingħajr informazzjoni, inkluż dawk li kienu fi Sqallija fejn mhux biss ma kinux jafu xejn dwar it-titjira lura lejn Malta, iżda lanqas setgħu jisaqsu lil ħadd tad-dettalji. Fost dawk li kummentaw fuq dan il-każ kien hemm l-avukat Bernard Grech li jesprima l-frustrazzjoni tiegħu għal fatt li dwar sitwazzjonijiet bħal dawn donnu li ħadd mhu responsabbli meta l-gvern għadu kif poġġa lil wieħed tal-qalba bis-suppost jieħu ħsieb il-komunikazzjoni tal-Ermulta. Jibqgħu jittrattawna bħal nemel sakemm nibqgħu iċċassati. Jeħtieġ nagħmlu kuraġġ, din mhix politika, din dinjità, stqar l-avukat Grech. Jirriżulta illi l-ajruplan li suppost star minn Malta fil-5:30 ta' filgħodu kien l-istess wieħed li telaq minn Malta fis-2 ta' filgħodu lejn il-Litwanja. Mill-Litwanja telaq fis-6 ta' filgħodu u għal-ħabta ta' 9:30 dan wasal Korfu. Bernard Grech qal li din l-informazzjoni l-Ermulta kienet tafa iżda l xi raġuni ma kellix soluzzjoni għal diversi passiġġiera li kienu maqbuda fosthom bintu u l-ħabiba tagħha. Jgħaddu iż-żmien bik u jħalluk tistenna, anqas biss jgħidulek se jiġri għax anqas għandhom idea, iddikjara Grech. Kienu bosta dawk li esprimew ir-rabja tagħhom fuq il-midja soċjali għal mod kif qed jiġu trattati, inkluż familji bit-tfal żgħar b'uħud saħansitra jallegaw li uffiċjali tal-Ermulta spiċċaw jgħidu f'wiċċhom. Intant il-jum kompla bit-trikki-trakki kif titjira tal-Ermulta minn Malta għal Amsterdam telqet kważi satejn tard. Ittardjaw ukoll dawk minn Milan, Napli u anki lejn it-Tunezija fost l-oħrajn. Fis-stqarrija l-Ermulta tifgħat it-tort ta' dak li ġara fuq il-ħaddiema fej qalet li kien hemm bosta li qamu ma jifilħux u qalet li hemm ukoll ħsarat fuq żewġ ajruplani.